Fawdex ukoll Marja Santa. Kienet din l-unika dikjarazzjoni li jagħmel Robert Abela meta pressat minn dan l-istazzjon biex jagħmel apoloġija mal-Awċin wara li ħallihom mingħajr isptar ġdid, sptar Fawdex li suppost kellu jsir minn Vitals u li ma sarx, sptar li kellu jsir minn Stuart Healthcare u li wkoll baqa' ma sarx. Lill-Awċin se tagħmlilhom apoloġija li ma sar xejn fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex milli kell miftiem mal-Vitals. Lill-Għawdex fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex naħseb jitkellmu l-Awċin. Ta' sannat is-sibt fil-għaxija l-Prim Ministru uża fondi tal-Gvern biex organizza avveniment b'ħafna pompi wara li sar il-pavimentar tal-pjazza, xogħol li kien ilu xhur sħaħ ikarkar. Fil-fatt Abela uża din l-attività tal-Gvern minflok sejjaħ lin-nies taħt it-tinda. Ma' Net News il-Prim Ministru rid jitkellem biss dwar dan il-pavimentar u dwar l-isptar ġdid illi ma sarx baqa' ma weġibx. Qed nitkellmu kważi 5 titmiem ta' spazju. L-Isptar nistaqsik Prim Ministru. Semmejtlek dwar l-isptar u semmejtlek dwar Bena sptar ġdid. Semmejtlek dwar is-servizzi ġodda l-introduċejna. Intant Abela ħarab minn domanda diretta dwar il-miljuni li Vitals u Stuart kellhom jinvestu għal kura tal-kanċer, 7 miljuni li minflok għall-kanċer marru fil-bwiet tal-barranin. Prim Ministru, il-is kważi 7 miljuni li nataw għar-riċerka tal-kanċer lill-M-Trace. Fejn marru? Nataw kważi 7 miljuni għar-riċerka tal-kanċer, Prim Ministru. Fejn marru? Preċiżament kienu 6.6 miljun euro il-flus minn but il-poplu li suppost marru għal-kanċer u li l-esperti tal-inkjesta Vitals sostnew il-intilfu fl-abbissi tal-kumpanija M-Trace mingħajr il-Maltin u l-Awċin ma gawdew xejn minnhom.